Stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir għax-xahar ta' Lulju wera kif One News huwa segwit aktar mit-triplu ta' Net News. Il-bulettin tal-aħbarijiet ta' One tas-7:30 mit-2 sal-Ħadd jikseb udjenza totali ta' 330,112. Dan filwaqt li l-udjenza totali għal Net News mit-2 sal-Ħadd laħqet biss 103,153 li jfisser 226,959 inqas. One News kien l-aktar segwit f'Lulju fil-jum ta' tlieta fejn l-udjenza laħqet 64,453. Fl-istess jum l-aħbarijiet ta' Net News kienu kważi segwiti 7 darbit inqas mill-aħbarijiet ta' One u segwuhom biss 9,278. Fost oħrajn programm dwar il-festi Maltin imxandar fuq One il-ħamis fil-għaxija kiseb iżjed udjenza mill-aħbarijiet tan-net fi 3 ijiem partikolari. Intant skont l-istess tħarriġ għax-xahar ta' Lulju, l-istazzjon One kien l-aktar stazzjon privat popolari filwaqt li One Radio huwa l-aktar stazzjon tar-radju popolari fost l-istazzjonijiet tar-radju kollha li xandru f'pajjiżna. Fil-fatt l-istazzjon One kiseb kważi 17% tal-udjenza filwaqt li Net Television kiseb ftit inqas minn 7%. Dan ifisser li l-udjenzi ta' One kienu it-triplu ta' dak li kellu n-net. Meta wieħed ħares lejn kemm it-telespettaturi jdumu jsegwu stazzjon televiżiv, One jiġi fit-tieni post fost l-istazzjonijiet kollha u jqarreb ferm viċin l-istazzjon nazzjonali. Fil-fatt filwaqt li l-istazzjon nazzjonali jikseb 22%, One jiġi wara ħeżad bi kważi biss 3% inqas, jiġifieri 18.6%. F'din il-parti tal-istudju, in-net tiġib 4 darbit inqas mill-One. Imbagħad, skont l-istess stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir għax-xahar ta' Lulju, One Radio kiseb kważi 23% tas-semmija filwaqt li warah ġie Calypso Radio b'17.1% u Bay Radio b'16.6%. Net FM kiseb 5.2% li jfisser kważi 5 darbit inqas mis-semmija ta' One Radio. L-aħbarijiet kienu l-aktar li segwew in-nies fuq l-istazzjonijiet segwiti minn produzzjoni ta' drama. F'Lulju n-nies qattaw kważi medja ta' 2 minuti u nofs inqas quddiem it-televiżjoni meta mqabbel mal-istħarriġ ta' qabel li sar għax-xahar ta' Marzu. Iżda f'Lulju li għadda n-nies għadu medja ta' 3 minuti aktar quddiem is-set ta' televiżjoni jsegwu l-istazzjonijiet meta mqabbel ma' Lulju tas-sena l-oħra.